F'dawn l-aħħar ġranet il-Pulizija rriżultala li numru ta' persuni qegħdin jirċievu telefonati kemm fuq il-mobiles tagħhom kif ukoll fuq numri fissi fejn dawn l-istess persuni qed jiġu magħrufa li saru tranzizzjonijiet bankarji mhux awtorizzati minn barra l-pajjiż u wara qegħdin jiġu mitluba dettalji personali bħal kontijiet bankarji u dettalji oħra. Il-Pulizija fi stqarrija qalet li tixtieq tinforma lill-pubbliku li dawn it-telefonati huma kollha fittizji, intenzjonati biss biex jinsterqu dettalji personali tal-individwi. Dawn it-telefonati għalkemm jidhru li jistgħu jkunu ġejjin minn numri Maltin huma qarrieqa u ġejjin minn pajjiżi barranin fejn hu ferm diffiċli li wieħed jistabbilixxi min hemm wara dawn it-telefonati. Għal dan il-għan il-Pulizija tixtieq tagħmilha ċara li l-banek u l-ebda istitut finanzjarju ieħor mhu se jitlob dettalji personali fuq it-telefon u għalhekk il-pubbliku m'għandu jagħti qatt dawn it-tip ta' dettalji.